4 ijiem qabel il-ftuħ uffiċjali tal-ikbar festa tal-kultura f'pajjiżna, il-Prim Ministru Joseph Muscat żar l-uffiċini tal-Fondazzjoni Valletta 2018. War li ltaqa' mal-20 ta' ħaddiema li fl-aħħar 5 snin kienu protagonisti fix-xogħol li sar brabta mal-V18, ingħataw dettalji dwar dak li se jkun għaddej fil-Belt Valletta s-Sibt li ġej. Bis-sem ta' aktar minn 1000 artist u 500 tekniku u produttur, kollox jinsab lest biex is-Sibt tittella serata ta' kważi 10 sigħat. Serata li għaliha se jattendu ma' 80 delegazzjoni Ewropea. Dan flimkien ma' 30 ġurnalist internazzjonali fosthom minn aġenziji tal-aħbarijiet prominenti bħal Rai, Sky u China Central Television. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef fakkar kif dawn l-aħħar 5 snin il-Gvern ċentrali investa aktar minn 60 miljun euro. Flus li ntefqu mhux biss għal proġetti għal perjodu li Malta tinsab fit-tmum tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura, iżda biex trasformaw lil Belt Valletta f'belt fi stat majestus li tant jixirqilha. Il-Prim Ministru Joseph Muscat reġa' tenna l-appell tiegħu biex nhar is-Sibt kulħadd jinġabar il-Belt Valletta u jingħaqad f'dik li sejjaħ bħala ċelebrazzjoni tal-poplu kollu. Innota t-trasformazzjoni li saret fil-Belt Kapitali bitħejja dan il-proġett u saħaq li għandha tinżamm l-innovazzjoni li jkun hemm politiku responsabbli mill-Belt Valletta. Dan bilan li jitħalla legat tal-V18 bil-Prim Ministru jemmen li hemm partijiet oħra tal-Belt Valletta potenzjal kbir bħal Evans Building u l-iskola primarja. Fit-tmiem iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru ġie ppreżentat numru ta' tifkiriet li jikkommemoraw dan iż-żmien tant eċitanti għal pajjiżna.